Quddiem il-falliment ta' Robert Abela, aħna qegħdin ninsistu li immedjatament tissejjaħ emerġenza nazzjonali fis-saħħa pubblika biex bekk l-awtoritajiet tas-saħħa jingħataw il-poteri addizzjonali biex jieħdu dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu mill-aktar fis u mingħajr il-bżonn tal-approvazzjoni tal-politiku. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, kif għal darb'oħra pajjiżna reġa' kellu konferma ċara li l-pandemija tal-COVID ħarbet mill-kontroll tal-Prim Ministru Robert Abela. F'messaġġ lin-Nazzjon, Bernard Grech sostna li l-emerġenza medika għandha tiddaħħal sabiex ma jkunx hemm għalfejn jittieħdu miżuri drastiċi oħra, xi ħaġa li kull ma jmur qed issir iktar inevitabbli minħabba li l-pandemija bħalissa tinsab bla kontroll. Bernard Grech qal li ta' dan kollu qed iħallsu il-familji Maltin u Għawċin, in-negozji u l-anzjani. U qal li dak li qed jiġi f'pajjiżna bħalissa huwa responsabbiltà diretta tal-Prim Ministru u ta' kull Ministru u deputat tal-Gvern. Din hija kriżi li l-Prim Ministru ġaba bidejh u ta' dan irid jerfa' ir-responsabbiltà. Ġaba bidejh għax ma ħallix f'idejn l-awtoritajiet tas-saħħa imma iddeċieda waħdu. Il-każi rekord li kienu reġistrati qed iwasslu għal kollass tas-servizzi tas-saħħa, kollass fis-settur tal-kura intensiva, fis-swali tal-isptarijiet u fis-servizzi tal-emerġenza. Bernard Grech qal li hemm diversi studenti u għalliema fi kwarantina, fin konsegwenza ta' dan hemm ħafna ġenituri li ma jistgħux imorru għax-xogħol minħabba li jinsabu fi kwarantina ma' wliedhom. Dan fil-waqt li negozji u intrapriżi jinsabu magħluqin għax hemm ammont kbir ta' ħaddiema fi kwarantina. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għandu jkun hemm politiċi li jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet għas-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Dan hu il-mument li jitlob politiċi maturi u kompetenti, politiċi li jiddeċiedu u li jiddeċiedu b'konvinzjoni u mhux b'konvenjenza. Politiċi li jażlu mhux skont dak li jaqbel lilhom iżda skont dak li jaqbel lill-familji Maltin u Għawċin kollha. Marija Franca Ranza, Annet News.